Il-partit kellu bżonn direzzjoni żagħżugħa. F'dawn il-mitjum irnexxinna nġibu riżultati pożittivi u jekk inkomplu għaddejjin f'din id-direzzjoni kapaċi niksbu aktar. Kienet din id-dikjarazzjoni li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, f'intervista li kellu waqt programm speċjali fuq l-istazzjon F-Living fejn kien mistieden flimkien ma' Sera. Il-partit kellu bżonn propju din id-direzzjoni, kellu bżonn l-injections għazuwa naħseb ġo l-strutturi tal-partit tiegħu. U llum tengod mid-ġurnata kważi il-fuq minn mid-ġurnata wara li ġejt il-kap naħseb irnexxinna flimkien għax mhux waħdi fl-aħħar mill-aħħar nġibu riżultati pożittivi li baqanna ħafna x'namlu, però naħseb kien nibqgħu sejjem dar ritmu għandna ċans nġibu riżultati pożittivi ħafna. Fil-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg saħaq li l-involviment taż-żgħażagħ fil-politika huwa kruċjali. U għatenna li peress li hu kien elett kap ta' 30 sena, għalhekk iż-żgħażagħ jistgħu jirrelataw sew miegħu. Alex Borg faħħar l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li kull avveniment li organizza jipprova jadattaħ għaż-żgħażagħ. Fost l-oħrajn fakkar fil-Masreli li sar din il-ġimgħa. Sera wkoll kienet fattur importanti immens f'dan il-vjaġġ għax il-mod ta' kif daħlet anke minn wara il-kwinti u l-midja soċjali ta' aspett aktar reali ta' x'inhi l-politika. Alex Borg tkellem dwar l-importanza li bħala kap tal-Partit Nazzjonalista ikun aktar viċin in-nies u f'kuntatt magħhom jisma' l-isfidi u l-ġieħ tagħhom u jagħtihom widen. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li jixtieq jipprovdi futur aħjar għaż-żgħażagħ sabiex ikollhom l-opportunità li jsiru sidin ta' djarhom u jkollhom xogħol ta' kwalità. Din hija xi ħaġa li nemmen illi jiena bħala politiku rrid nara kif nista' dawn iż-żgħażagħ nagħtihom opportunità li l-ewwel tragward ta' ħajjithom ikun li jsiru sidin ta' djarhom u jkun jistgħu jkabbru familja f'dan dar. U mhux ġast isiru sidin ta' djar, imma li jkollhom ukoll ambjent fejn ikollhom kwalità ta' ħajja tajba. Ġvinti d-dini it-tip ta' futur li rridu nagħtu l-Malta tagħna. Il-żgħażagħ tagħna ikollhom post affordabbli, ikollhom xogħol ta' kwalità, ikollhom ħajja ta' kwalità, ikollhom ambjent li jistgħu jgħixu fih, ikollhom anke infrastruttura f'pajjiżna li tilqaħħom u li jkunu jistgħu jgħixu ħajja diċenti. Dawn huma ħafna fatturi li rridu naraw li niggarantuhom il-ġenerazzjonijiet futuri li ġejjin. Min-naħa tagħha Sera stqarret li emnet Felix mill-bidunet u semmit kif l-irwol tagħha huwa importanti sabiex jinħoloq għarfien dwar realtajiet li qed jaffaċċjaw in-nies fis-soċjetà tal-lum il-ġurnata, fosthom is-solitudni u l-vjolenza domestika. Jiena l-input tiegħi li nagħti lil Alex pereżempju huwa ta' idea ta' affarijiet ġodda li huma struggles għan-nies tal-ħajja reali fejn imbagħad huma jistgħu jkomplu jaħdmu huma dwar il-policies u joħolqu affarijiet bħalma ħarġu wkoll bl-idea ta' shadow ministry tas-solitudni. Ġifieri dawn huma affarijiet li jimxu jitfit. Imma fl-istess ħin aħna rridu nifhmu wkoll in-nies hemm barra x'inhuma l-weġġat. Ġifieri jiena dak qed ikun xogħol li dal-aħħar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm billi awgura il-miliet u s-sena tajba lil kulħadd u rringrazzja lil kulħadd tat-tama u l-fiduċja li wrew fih kemm matul il-kampanja kif ukoll minn kemm ilu li ġie elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista.